Imniedi l-pjan għall-immaniġġjar tal-iskart fil-Gżejjer Maltin. Pjan li se jkun revedut kull 3 snin u għandu jwassal lil pajjiżna sas-sena 2020. Dan ġie ppreżentat mill-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u Tibdil fil-Klima Leo Brincat li sostna li l-Gvern jinsab determinat li jara dan il-pjan jirnexxi bis-sem ta' kulħadd. Il-Ministru stqar li ċavetta l-sistema aħjar hija li jinbidlu drawwiet fejn jidħol l-iskart. U għaldaqstant kienet ferm importanti l-konsultazzjoni ta' 16 ġimgħa li saret flimkien mal-pubbliku, korpi kostituiti u partiti politiċi. Fost il-punti ewlenin spikka li mal-pjan ġdid mhux se jiddaħlu taxxi ġodda. Mhux se jkun hemm l-ebda taxxi fuq il-familji Maltin għall-ġbir tal-iskart għax aħna nemmnu iktar importanti dibiddel il-mentalità tagħhom milli sempliċement tippenalizzhom u tihom lok biex forsi jabbużaw biex jevitaw it-taxxi. Il-Ministru żied jgħid li se jkun importanti li titnieda kampanja edukattiva biex l-iskart jiġi separat fil-mument li oriġina kemm f'residenzi kif ukoll fi stabbilimenti kummerċjali. Barra minn hekk se ssir enfasi fuq il-ħela tal-ikel għaliex ġie notat li madwar 21% tal-ikel f'pajjiżna jintrema u għaldaqstant għaqal f'dan il-qasam isarraf fanqas skart u aktar flus fi bwiet il-familji. Fl-istess pjan il-Gvern se jkun qed jaħdem biex jittejjeb imma ma jitkabbarx l-impjant ta' Sant'Antnin. L-impjant ta' Sant'Antnin se nkunu qed nagħmlu minn kollox biex intejbu il-kwalità u l-istandard tal-iskart li jidħol fih mingħajr ma jkun hemm ebda bżonn li l-impjant innifsu jitkabbar. Wara numru tal-menti għandha wkoll issir reviżjoni tal-ekokontribuzzjoni, kif ukoll se jsir studju fuq il-landfills biex dawn jintużaw bl-aqwa mod f'konformità mar-regoli tal-Unjoni Ewropea. Fejn hemm bżonn ta' tibdil radikali dan se jsir fuq bażi ta' proġett pilota minflok jiddaħħlu miżuri immedjati bil-possibilità li jinħolqu problemi. Fuq inizjattiva tal-Gvern dan il-pjan u strateġija se jkunu diskussi f'seduta parlamentari.